L-iskola Sacred Heart li ilha mwaqfa sa mill-1903 qed tkompli ssaħħaħ l-identità edukattiva u spiritwali tagħha bi proġett ġdid li qed jilħaq aktar minn 950 studenta tal-primarja u tas-sekondarja. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-225 anniversarju mit-twaqqif tas-Surijiet tas-Sacred Heart ġew installati murals artistiċi fil-kurituri u spazji komuni tal-iskola. Dan milan li kif spjegana d-direttur tal-kulleġġ il-ħsieb u l-valuri tal-fundatriċi Santa Madeleine Sophie jaslu b'mod artistiku, modern u adattat għal ġenerazzjonijiet tal-lum. Hija hekk opportunità biex aħna bħala staff, l-istudenti, il-koll naqraw daw ma tafx int għaddej illum għada qed tifhem tidħollok xi ħaġa ġewwa u tgħixha wkoll. Il-murals juru bniet ta' etajiet u etniċitajiet differenti bi ħsieb speċifiku. Kull individwu huwa importanti, kull individwu huwa uniku u għandu xi ħaġa unika li jista' jagħti. U din hija xi ħaġa li nippruvaw ngħixu u li nippruvaw nagħmlu lit-tfal tagħna. Il-murals fil-primarja huma aktar ibbażati fuq elementi viżivi sempliċi fil-waqt li dawk tas-sekondarja inkludi diżinji aktar maturi li jirriflettu l-età u l-esperjenzi taż-żgħażagħ. Tkellimna ma' studenta tal-primarja u oħra tas-sekondarja li tnejn nistaqsejnihom dwar l-aktar kwotazzjoni li tolqothom u nsertaw it-tnejn għażlu l-istess waħda li iżda interpretaw b'modi differenti. L-iktar kwotazzjoni li toġobni u waħda vera popolari minn St. Madeleine Sophie, il-fondatriċi ta' l-iskola hija Be humble, be simple and bring joy to others, għax nistgħu nirrertaw ħafna magħha li nistgħu ngħixu hekk il-ħajja tagħna bħala nies tal-iskola ta' Sacred Heart. Tilab ma' l-oħrajn tkun ferħana, you don't fight. U anke pereżempju tara xi ħadd waħdu inti x'tagħmel? Mur ngħinhom, ngħidilhom trid tilab miegħi. Ġifieri tara li ħadd ma jkun waħdu. Eżatt. Kull sena skolastika se tintażel mural biex isservi bħala motto tas-sena partikolari. Il-mural se jibqgħu fl-iskola b'mod permanenti bħala xhieda viżiva tal-wirt spiritwali u edukattiv ta' din l-iskola tal-Knisja. Inizjattiva li mhux biss tfakkar storja ta' mijiet ta' snin, iżda turi kif messaġġi antiki jistgħu jibqgħu ħajjin u relevanti għal dejjem.